72 każin qed jibbenefikaw mill-iskema tal-Awtorità tal-Ippjanar irrestawra l-Gazin. Din hija skema miftuħa għal klabs u għal każini lokali sabiex tajn fil-finanzjament tar-restawr tal-binja tagħhom wara id-diffikultajiet finanzjarji li ġarbu matul il-pandemija. Dawn il-fondi ġew mill-proċess tal-applikazzjonijiet li kollha qudiema l-Awtorità tal-Ippjanar. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi f'konferenza l-aħbarijiet li saret fiż-Żejtun fejn spjega li għal din l-iskema kien hemm allokati €250,000. Hawnhekk il-każini se jgawdu minn massimu ta' €5,000. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi innota kif permezz ta' din l-iskema qed jingħata appoġġ lil laqdiet volontarji biex itaffu il-piż finanzjarju li kellhom waqt il-pandemija. Dan huwa mezz ieħor kif inkomplu ngħinu lill-NGOs b'mod partikolari dawn l-għaqdiet li flimkien ma' dawn il-fondi inkomplu ngħinuhom ħalli jorganizzaw ruhom aħjar, jagħmlu xogħlijiet fil-sede tagħhom u fuq kollox illi naraw li ninvestu fil-qalba tal-lokalità tagħna. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar, Martin Saliba, spjega kif il-każini madwar pajjiżna huma importanti fejn jaqdu flimkien lis-soċjetà Maltija. Hawnhekk uffiċjal minn din l-awtorità spjegat ix-xogħol li qed isir permezz ta' dawn il-fondi. X-xogħlijiet ivarjaw minn restawr tal-faċċata, xogħol ta' renovazzjoni minn ġewwa kif ukoll waterproofing fuq il-bejt. Għandna wkoll iddedikati l fuq minn 250,000 għal din l-iskema biss.